Il-Prim Ministru Robert Abela ħatar lid-Deputat Glenn Bedingfield biex fissem il-Grupp Parlamentari tal-Gvern jikkordina proċess ta' tfassil ta' proposti li aġġornaw l-ordnijiet permanenti tal-Parlament. Fis-qarja maħruġa mill-Partit Laburista intqal li l-Gvern għandu mandat biex ikompli jimmodernizza s-sistema parlamentari ta' pajjiżna u tħaddim tal-ordnijiet permanenti huwa mod ieħor kif il-Parlament jista' jsir aktar effiċjenti, effettiv u modern f'ħidmietu. Il-Partit Laburista qal il-pakkett ta' proposti li se jħares lejn l-aspetti kollha imbagħad se jiġi diskuss fil-fora parlamentari bil-pożizzjoni tal-Grupp Parlamentari tal-Gvern tkun dik riflessa minn dan il-proċess dettaljat. Il-Deputat Glenn Bedingfield spjega għaliex jeħtieġ li ssir riforma fl-ordnijiet permanenti biex jiġi rregolat ix-xogħol tal-Parlament. Il-Gvern għandu l-mandat li jirriforma s-sistema parlamentari biex nagħmlu dan jeħtieġ illi nagħmlu riforma fil-standing orders illi wara kollox jirregolaw ix-xogħol tal-Parlament, jirregolaw l-mod ta' kif jaħdem il-Parlament. Aħna il-Parlament huwa istituzzjoni ħajja, irridu Parlament modern, effikaċi u effettiv. Li se nkun qed nagħmel ħankun qed nikkoordina dan il-proċess li huwa tal-grupp parlamentari biex imbagħad nippreżentaw l-pożizzjoni waħda li aħna grupp parlamentari leħen wieħed.